Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Ejjew ninġabru għal din il-quddisa llum flimkien insellem il dawk kollha li qegħdin isegwuna dil-quddisa li naqdu flimkien f'dan il-ħin ta' talb li llum il-Knisja tiċċelebra t-tifkira ta' San Ġwan tas-Salib. Mod speċjali nitolbu u nsellmu lil Karmelitani kollha dan ir-reliġjuż li tant għallem illi tant għandna x'nieħdu mit-tagħlim u l-kitbiet tiegħu. Nsellem mhux biss lin-nisa u l-irġiel reliġjużi imma Karmelitani imma anki il-lajċi kollha li qegħdin jissieħbu magħna f'dil-quddisa u jħossu li l-ispiritwalità Karmelitana tgħinhom fil-vjaġġ tal-fidi tagħhom. Aħna li qegħdin fit-tieni ġimgħa ta' dan iż-żmien tal-Avvent qegħdin nippreparaw rwieħna fil-mixja tagħna lejn il-grotta biex niltaqgħu ma' Ġesu fil-maxtura, biex Ġesu jiġġedded fil-ħajja tagħna. Ejjew għalhekk nagħtu bidu għal din iċ-ċelebrazzjoni billi kif nagħmlu s-soltu naħsbu fin-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra lill-Alla tagħhom. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti jiena għadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-għemil u billi ħallejt mirjieti ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla inti tajtna lis-saċerdot San Ġwan tas-Salib b'eżempju mill-isbaħ ta' ċaħda sħiħa tagħna nfusna u ta' mħabba kbira għas-salib. Għamel ngħixu dejjem bħalu biex naslu narawk wiċċ imwiċċ fil-glorja tiegħek ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktib tal-profeta Iżajija. Jiena l-mulej Alla tiegħek, inwiżnek minn idek il-lemenija u ngħidlek tibżax jien l-għajnuna tiegħek. Tibżax Ġakob, daqsxejn ta' dudu fl-art, intom bnedmin ta' Iżrael. Jiena l-għajnuna tiegħek, oraklu tal-mulej, il-feddej tiegħek, il-qaddis ta' Iżrael. Arani, jien nagħmel minnek romblu ta' dris ġdid, jaqta' u kollu snin. Inti dres il-muntanji u tfarrakhom, u l-orjiet tagħmilhom tlif. Inti dderrihom u r-rieħ ħeġorhom, u r-riefnu jxerridhom. Imbagħad inti tifraħ fil-mulej u tiftaħar bil-qaddis ta' Iżrael. Il-foqra u l-imsejknin ifittxu l-ilma u ma jsibux. Il-sinhom niexef bil-għaġġ. Jien il-mulej nismagħhom,
Jiena, Alla ta' Iżrael, ma ninsihomx. Xmajjar ta' ilma mfawwar fuq l-għoljiet erja u għejjun f'nofs il-widien. Nibdel id-deżert fadira ilma u l-art nixfa f'għejjun ta' ilma. Inxettel iċ-ċedri fid-deżert, il-gazzi, ir-riħan u s-siġar ta' żebbuġ, intella ċipress fix-xari u magħhom id-dolf u l-bux biex hekk jaraw u jarfu, jaħsbu u jifhmu wkoll li il-mulej għamlet dan u l-qaddis ta' Iżrael ħalqu. Il-kelma tal-mulej. Salm risponsorjali. Il-mulej twajjeb u ħanin flimkien. Il-mulej twajjeb u ħanin. Ħankabrek Alla tiegħi, Sultan, u nbirek ismek għal dejjem ta' dejjem. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej, tjubitu fuq kull ma' għamel flimkien. Il-mulej twajjeb u ħanin. Kull ma' għamilt irodlok ħajr mulej, iberkuk il-ħbib tiegħek kollha. Is-seb tas-saltna tiegħek ixandru, fuq is-seta tiegħek jitkellmu flimkien. Il-mulej twajjeb u ħanin. Biex jarfu lill-bniedem il-qawwa tiegħek u s-sebħu l-ġmil tas-saltna tiegħek. Saltnatek isaltna għaż-żminijiet kollha, minn nisel għal nisel il-ħakma tiegħek flimkien. Il-mulej twajjeb u ħanin. Qattru smewwiet mill-għoli u jraxxa xi sħab il-ġustizzja, tinfetaħ l-art u tinbet is-salvazzjoni. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-folla: tassew ngħidilkom li fost quliet in-nisa ħadd ma qam akbar minn Ġwanni il-Battista. U b'dana kollu l-iżgħar wieħed fis-saltna tas-smewwiet huwa akbar minnu. Minn żmien Ġwanni il-Battista sal-lum is-saltna tas-smewwiet il-bnedmin qegħdin jitħabtu bi sħiħ għaliha. U dawk li jitħabtu bi sħiħ jaħtfuha. Għax il-profeti kollha u wkoll il-liġi ħabbru sa żmien Ġwanni u jekk tridu temnuni dan hu Elija li għandu jiġi. Min għandu widnejn ħajjisma'. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Fl-okkażjoni sabiħa illum tat-tifkira ta' San Ġwan tas-Salib, kemmu sabiħ illi smajna fis-silta tal-Vanġelu l-iżgħar wieħed fis-saltna tas-smewwiet u dak il-kbir u akbar minn Ġwanni il-Battista. San Ġwan tas-Salib li fost il-ħafna kidbiet tiegħu u ħafna talim li ħallilna, fost oħrajn iħalli anki talim kbir fuq din il-kelma umiltà li nkunu fost l-iżgħar. Kemm teħlisna minn affarijiet din l-umiltà? Teħlisna l-ewwel minn dak li huwa l-oppost tagħha, il-kburija. Li bniedem jaħseb li qed jagħmel kollox bil-ħila tiegħu, bil-kapaċità tiegħu. Teħlisna anki u tgħinna biex naraw l-affarijiet kif jarhom Alla, b'mod sempliċi. Imma fil-verità, fil-fatt l-umiltà hija l-verità. Il-verità tiegħi, il-verità tiegħek, il-verità ta' kull bniedem, il-verità ta' bejnietna, il-verità tal-mixja tagħna lejn il-mulej. Illi xi kultant tkun xi ftit diffiċli wkoll. U jkun hemm anki il-mument tal-lejl tad-dlam kif jirreferi għalih San Ġwan tas-Salib. U allura tajjeb li anki nisimgħu fil-widnejn tagħna
L-ewwel qari illi smajna llum illi l-mulej mhux ser iħallina weħedna, tibżax jien l-għajnuna tiegħek. Din l-għajnuna illi aħna imsejħin biex infittxuha fil-ħajja tagħna, li nfittex il-mulej f'dan iż-żmien tal-Avvent b'mod speċjali li nżid ftit il-ħin tat-talb tiegħi, li nippjana anki id-9 tiem ta' qabel il-festa tal-miliet, in-novena tal-miliet, biex jien nżid it-talb u l-parteċipazzjoni fl-Ewkaristija, fl-adorazzjoni. Hija l-umiltà illi anki tenna kif jgħidilna San Ġwan tas-Salib f'din il-mixja tagħna illi nkunu kapaċi ma neħdux daqshekk għalina, illi nkunu kapaċi jekk xi ħadd jikkritikana xi ftit ma noffendux ruħna mill-ewwel, ma neħdux għalina malajr. Anzi, nirringrazzjaw lil min jikkritikana jekk qed jgħidilna xi verità fil-karattru tagħna, xi verità fuqna li aħna forsi maħniex nagħtu kasha biżżejjed jew ma nafux biha. L-umiltà li anki tgħinek tgħix mumenti fejn forsi dak li jkun iwarbek xi ftit jew inkella meta ma nkunux mifhumin minn dawk ta' madwarna, li inti tibqa' fil-paċi, mhux titlef dik il-paċi interjuri. L-umiltà li tgħinek tara fint min int u tiddependi fuq il-verità u l-identità tiegħek iktar milli xi jgħid ħaddieħor. U allura ma tilabx għal popolarità, imma tilab għal verità li tara fiktar int min int. Il-pożittiv li hemm fil-ħajja tiegħek u forsi hawn anki min qed jismana nagħmlu talba speċjali għal dawk li jħarsu lejhom infushom u lejn dak madwarhom dejjem b'mod negattiv. Kemm importanti li nifhmu din il-mixja lejn is-salvazzjoni u nħarsu b'mod pożittiv anki lejn l-oħrajn madwarna. L-umiltà anki tgħinni wkoll biex meta jiena nagħmel żball, jiena nieħu r-responsabbiltà tal-iżball tiegħi u nkun kapaċi nitlob anki apoloġija. Il-bniedem li jiskuża ruħu jitlob apoloġija hija sinjal ieħor ta' bniedem li jkun umli u qed jgħix l-umiltà fil-ħajja tiegħu jew fil-ħajja tagħha. Fuq kollox l-umiltà hija dik li ġib il-fejqan, dik li ġib il-paċi. Kemm tant għandna bżonna bejnietna issa li qegħdin anke noqorbu lejn il-festa tal-miliet, illi aħna nkunu fil-paċi bejnietna fil-familji tagħna, paċi bejnietna bejn l-aħwa, paċi bejnietna mal-kollegi fuq il-post tax-xogħol, paċi bejnietna anke mal-ġirien li joqogħdu qrib tagħna. Kemm hija sejħa importanti din illi nkun anki umli biżżejjed biex naraf li xi kultant nisbalja jien u xi kultant jisbalja ħaddieħor u naħfru li xulxin. Ejjew għalhekk anki mħeġġin minn dan it-tagħlim riek mhux biss fuq l-umiltà fuq ħafna temi oħrajn, imma llum ifukajna anki fuq il-Vanġelu tal-lum li żar wieħed fis-saltna ta' Smawiet u l-akbar biex ifukajna fuq il-kelma umiltà u nagħlaq bil-kliem tal-Vanġelu wkoll. Min għandu widnejn ħajjisma'. Ħafna drabi nisimgħu ħafna tagħlim imma jibqa' għaddej. X'se nagħmel jien f'dan l-avvent biex intejjeb il-ħajja tiegħi mal-mulej? Ikun imfaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun imfaħħar. Jew flimkien inresqu it-talb tagħna. Tħalli qatt mulej il-Knisja tiegħek nieqsa minn qlub ġenerużi lesti li ħallu d-dinja u kull ma għandhom biex jgħixu ħajja kontemplattiva u ta' talb għal glorja tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għati l-daw kollha li konsagrawlek ħajjithom biex jgħixu fis-skiet u l-ġabra. Ħalli bħal San Ġwan tas-Salib jisimgħu il-kelma tiegħek f'qalbhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Biddel fi ġranet kollha din dija lil jielmu dlama ta' dawk li jinsabu imġarbin b'hemm u niket kbir minħabba id-nubiet jew is-sitwazzjoni ta' ħajjithom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nissel fi qlubna fidi soda kollha entużjażmu li bla qiegħda timbuttana għall-imħabba vera ta' Alla
u taħutna il-bnedmin nitolbu. اسمعنا نطلبك مولاي. Mulej Alla li tista' kollox. Anqalna bl-eżempji sbieħ ta' San Ġwan tas-Salib biex bħalu nħobbu iskiet u l-ġabra u nkunu bħalu nies tas-sema u ta' Alla bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. يلقى المولاي من يديك الساكريفيتشو التفهير الجلوريا تا اسمه احتجي تانا tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. O Alla li tista' kollox, ilqa l-offerti li qegħdin nagħmlulek fit-tifkira ta' San Ġwan tas-Salib biex il-ħajja tagħna tkun taqbel ma' dak li jitlob minna il-misteru tal-fidwa li qegħdin niċċelebraw bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfaw lubna il-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ l-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Ġwan tas-Salib, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-erf bit-talim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-Anġlu l-Qaddisin kollha ntennulek innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħajl ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu qal. Ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħa il-kalċi, reġa' ratt il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu qal, ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu il-misteru tal-fidi tagħna. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, inroddu lek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-isqfijiet u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ftakar ukoll fil-persuni li wednihom it-talb tagħna quddiemek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mal-Apostli mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien bil-qalb ngħidu t-talba li għallimna Ġesu stess, it-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħin dawk mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. O Alla inti f'San Ġwan tas-Salib u rejtna b'mod tal-għaġeb xi jfisser għalina il-misteru tas-Salib ta' ibnek. Fit-tjieba tiegħek għatina li bil-qawwa tas-sagrifiċċju li ċċelebrajna nkunu fidili fir-rabta tagħna ma' Kristu u naħdmu fil-Knisja għas-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Inbirku il-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inaqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Minn żmien il-COVID ndunajna fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min isajrilhom. Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta illi minnha kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla, 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontira ta' 4 jew 5 minn nies volontira mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontira li propju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, minn nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassillhom u jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euro, jivarja skont jekk hux platt ta' ġinja jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontira dan il-prezz inniżluh għal kważi 1 euro għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju 30 euro qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw illi ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun mingħajr bżonnijiet bażiċi bħal l-ikel. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna eħlesejna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna
Eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tgħammed fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrinna dnubitna, bħalma nafru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Glorja lill-Missier u lill-Leben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu wissaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marja Santisma urina li inti jomna għalik jisma it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu wera min hu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrinna dnubitna, bħalma nafru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna għalik jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżżeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna għalik jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżżeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa
u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma urina li inti jomna għalik jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina rid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għid. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma urina li inti jomna għalik jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina rid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna,
ħarisna minn nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina, slima lik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna, slima lik lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva, lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa u għal-bżonnijiet tiegħu, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna d-nubitna, bħalma nafru lil-minu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju, għatihom omulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-daw ta' dejjem jiddililhom, jistrieħu fil-paċi. amen. Litanija tal-Madonna, mulej ħniena. Mulej ħnina, Kristu ħniena. Kristu ħnina, Mulej ħniena. mulej ħnina, Kristu ismana. Kristu ismana, Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana, Missier Eternalla. ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja. ħenna lina, Spiritu qaddis Alla. ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed. ħenna lina, Imqazza Marija. itlob għalina, Imqazza Alla. itlob għalina, Imqazza xebba ta' xbejbiet. itlob għalina, Om ta' Kristu. itlob għalina, Om il-Knisja. itlob għalina, Om tal-ħniena. itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla. itlob għalina, Om it-tama. itlob għalina, Om li żjed safja. itlob għalina, Om li żjed nadifa. itlob għalina, Om u xebba. itlob għalina, Om bla teba. itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba. itlob għalina, Om tal-aġeb. itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb. itlob għalina, Om ta' min ħalaqna. itlob għalina, Om ta' min salvana. itlob għalina, Xebba kollu kaqal. itlob għalina, Xebba li tisħoq kull qima. itlob għalina, Xebba li tisħoq kull fuħrija. itlob għalina, Xebba kollok seta. itlob għalina, Xebba kollok ħniena. itlob għalina, Xebba dejjem marbuta ma' Alla. itlob għalina, Mera tal-qdusija. itlob għalina, Tron tal-erf. itlob għalina, Bidu tal-ferħ tagħna. itlob għalina, Amara tal-Ispiritu Santu. itlob għalina, Amara ta' kull grazzja. itlob għalina, Amara ta' kull tieba. itlob għalina, Warda mistika. itlob għalina, Torri ta' David. itlob għalina, Torri ta' Lavorju. itlob għalina, Dar ta' Deb. itlob għalina, Arka tar-rab tal-ġdida. itlob għalina, Bib tas-sema. itlob għalina, Kewba ta' filgħodu. itlob għalina, Saħħa tal-morda. itlob għalina, Ken tal-midinbin. itlob għalina, Faraġġ tal-migranti. itlob għalina, Faraġġ tal-imniktin. itlob għalina, Għajnuna tal-insara. itlob għalina, Sultana tal-anġli. itlob għalina, Sultana tal-patriarki. itlob għalina, Sultana tal-profeti. itlob għalina, Sultana tal-apostli. itlob għalina, Sultana tal-martri. itlob għalina, Sultana tal-konfessuri. itlob għalina, Sultana tal-verġni. itlob għalina, Sultana tal-qaddisin kollha. itlob għalina, Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. itlob għalina, Sultana mtella s-sema. itlob għalina, Sultana tal-Rożarju mqaddes. itlob għalina, Sultana tal-familja. itlob għalina, Sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. aħfrinna nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. ismana nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina għaddisom Alla biex ikun jisħoq inna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu.
San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa t'Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. San Juan tas-Salib. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina blajda dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nejdu flimkien, ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-kbir Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbierek San Giuseppe arus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.